Lazio 3, Inter 1. Efhem. Naħseb illi l-lum sofrejna telfa kera, biss tajjeb ukoll inneħħu il-kappell u nagħtu il-mertu lil Maurizio Sarri illi forsi vera għandu għada u għandu attitudni ta' bidwi, imma tattikament trid tinżalu l-kappell għal darb'oħra għaliex l-lum reġgħu vera li hu coach tattikament bravu. Fil-fatt il-logħba biddilha prattikament f'żewġ bidliet meta daħlu Felipe Anderson u Pedro. Hemmhekk naħseb illi daret il-logħba. Min-naħa l-oħra kritika lil Simone Inzaghi għaliex naħseb ċertu bidliet kienu diskutibbli llum. Fil-fatt anke bejnietna l-Interisti għajna sa ċertu punt sorpriżi meta rajna illi inqala Lukaku. Taqla lil Lukaku meta għadek 1-1, forsi għadu l-umra, imma ma naħsibx li kienet il-bidla ideali illum dik li taqla l-Bigrom. Ħafna Interisti wkoll qegħdin jikkritikaw il-Gagliardini illum li nafu li huwa player skars, imma apparentement il-mossa ta' Inzaghi kienet nilab il-Gagliardini to counter Milinkovic-Savic illi irnexxiet u mhux. Infatti minn dawk it-tliet bidliet prattikament il-Lazio ħadu l-logħba. Qed nara xi kummenti hawnhekk Joseph Brinkat, insellimlek Joseph. Qed jgħid li Inzaghi għax-xaqa llum hemm mod u mod kif titlef, illum tom il-logħba fuq platt. Sal-bidliet suwiċidi konna tajjeb mill-ewwel 11 Gagliardini biss ma kellux postu, biss spjegajt ir-raġuni għalfejn illum Gagliardini beda. Malli neħħal dan Fusul Di Marco ċeda l-armi u rama l-logħba li jista' jnarbaħnija kieku. Jista' jkun ukoll anke Lazio kienu tajbin immens u llum rebħu meritatament u hawnhekk ippermettu li nieħu l-okkażjoni biex nifraħ lis-supporters ta' Lazio illi forsi qegħdin isegwu dan il-video illum. Xi ħaġa oħra li forsi llum dejqitni ftit kienet il-fatt li konna slow ħafna biex intellaw l-attakki mentri l-Lazio ballun 1-2 u kienu qed ikunu perikolużi. Jiġifieri anke saru ħafna żbalji llum l-istess Lukaku, Brozovic kellu logħba f'qira fil-fatt kienu wieħed minn dawk li ħavot erba' minn għandi llum. Diversi ukoll kif naqbdu ngħidu Devraj ma tantx ġobni llum laqqas. Jiġifieri Lazio rebħu meritatament m'hemm xi tgħid. Qed nara diversi kummentajja ukoll mingħand il-kollega tagħna Mark Xkembri li nsellimlu minn hawn ufakkarkom li Mark Xkembri se jkun magħkom nhar il-ħadd fil-programm Mixzone se xandar fil-5:30 fuq hekk se nitkellmu fl-aħħar tal-programm. Naħseb li ormai l-Lazio saru l-bugitin ta' l-Inter, taħseb li fissiju no Inzaghi falli, Mark tlifna konfront deċiżiv illum Valdiri xi ħaġa oħra li irritatni ħafna illi tlifna l-ewwel test għal din Inter ġdida. Ma nistgħux nitilfu l-konfronti diretti. Din xbajt nenfasizza, illum qabel ma tlaqt mill-Inter Club Malta fejn kont qed nara l-logħba enfasizzajta wkoll, ma nistgħux infallu l-konfronti diretti għaliex huma dawn li ħajrebħuna l-kampjonat. Anke meta tqis il-kampjonat Taljan dis-sena jidher li ħajkun telli qabel 5 timijiet. It-tnejn ta' Milan, Juventus, Roma u Napoli. Ma nistgħux naffordjaw nitilfu diretti u jiena lija Lazio u Fiorentina nistgħu nqisuhom bħala parti mill-pakkett ta' konfronti diretti. Qed nara naqra noti wkoll
kienet ukoll logħba fiżika, fuq Dumfries forsi nista' ngħid ukoll għalkemm tal-assist tal-gowl ta' Lautaro, il-gowl kien onside biex nagħmluha wkoll ċara. Ma bedejx qed il-cross mill-ewwel. Dik ukoll kienet forsi ma nistajna nisfruttaw. Dzeko llum ma kienx effettiv meta daħal. Jiġifieri ma kienx serata pożittiva xejn, qed nara żed kummenti l kien żammit. Il-problema li għandna fuq ix-xelluk xi ngħidu fuqha meta replacement ta' Perisic m'hemmx. L-arken il-Perisic inutli nibkuh. Perisic urid jitlaq. U rrid jitlaq addirittura mill-bidu tal-istaġun li għadda fejn qallu jien ma rridx inġedded il-kuntratt nixtieq li nagħmel esperjenza ġdida. All credit to him tal-istaġun tajb is-sena l-oħra sa Perisic mar Londra, replacement tiegħu jiena li Gosens u Di Marco ma validi veru lillum. Żgaraw il-logħba tnejn li huma, imma ifhimni, jiena nemmen li huma validi ħafna. Kummenti oħrajn, Edim Vella, fakkarkom ukoll min irid jgħaddi xi kummenti fuq il-logħba niddiskutu kemm tridu l-logħba, noqgħdu attenti li ma nagħtux kummenti li jkunu relevanti bħalma huwa messaġġ ukoll li qed nagħti l-Endru ċantar hawnhekk. Ma nistax nifhem kif plejer bħal Luis Alberto tħallet fuq il-bank. Dim lider l-Edim Vella qed iwieġeb kien hemm xi kwestjoni fit-transfer market fuqha. Li taqla li Lukaku waqt li għadek dra ma nafx sens fiha għalkemm jekk forsi siktu 100% jidher li Lukaku għadu mhux fit-tal kollox, niftakar tajjeb qala wkoll Inzaghi fil-konferenzi stampa tal-bieraħ u x'inhu xorta wieħed b'wieħed f'konfront dirett lil Bigrom trid iżommu hemm naqbel. Dumfries u Di Marco żbalbir laqgħa lagħhom okej hawnhekk jidher qabel ma Joseph Brinkat fl-ewwel ħaf konna bilanċjati u fit-tieni ħaf nemmel ħadukom issa qed imwa supporter ta' Juventus ukoll qed iħares għall-konfront dirett li għandhom għadha. Melchior Micallef, Luis Alberto u Pedro, żewġ ex-players ta' Barcellona li fil-fatt iddeterminaw il-logħba. M'hemm xi tgħid fimni. Hija logħba mitlufa u mitlufa b'mod ikraħ u ma nistgħux naffordjaw nitilfu logħbiet b'dan il-mod. Jekk kemm il-darba rridu nirbħu l-Scudetto anki fid-dawl u naħna minn parentesi żejra biex immur fuq fid-dawl tal-grupp li blajna fil-UEFA Champions League, blajna grupp tqil Barcellona u Bayern Munich, ir-riskju li naqgħu Europa League hija hemm u dan ifisser illi ifhimni dan ifisser illi ovvjament jekk naqgħu Europa League irridu wkoll naraw li jkollna kuxin tajjeb biżżejjed fil-kampjonat biex eventwalment nirbħu jekk eventwalment għandna nirbħu l-kampjonat. Brejdi Buġejja, kampjonat twil, kampjonat interessanti u kampjonat missielet. Inter still stands a good chance of winning the Italian Scudetto heads up. Voldiri naqbel Brejdi li l-kampjonat għadu twil. Naqbel jekk il-kampjonat għadu twil, George mifsud qed imparlaw fil-vojt, ovvjament il-messaġġi li qed tibgħat huma messaġġi relevanti u qed inħassarhom Voldiri, aħna nitkellmu. Melchior Micallef, Lazio dejjem hemm faċilment jiġġieldu għall-ewwel erba'. Ibsa Melchior, hemm ir-Roma, hemm in-Napoli, Inter Milan Juventus, imma efhem. Ma nafx, qed nara dawk il-ħamsa xorta qed naraw spanna aħjar. Mill-bqija fimni, mhux li għandha ħafna xi nżid, ħarsitna statwu fuq il-logħba bejn Inter u Cremonese li se jkollna nhar il-tlieta li ġej. Issa rridu naraw se jiġri għax mill-bqija fem, mhux li għandi xi nżid, mhux li għandi xi nżid. Ifhemni, Lazio rebħu meritatament
li jemmem u nispera li din hija lezzjoni oħra li Simone Inzaghi jrid jitgħallem qabel ma jiġu l-konfronti diretti oħrajn dal-waqt għandna d-derbi. Vol diri dak se jkun eżami ieħor għat-tim u għal Inzaghi. Rudi Kuxkiri li tibda Gallardini fl-lobby b'sabħallum hija ħaġa tal-biża'. Illum Inzaghi għażaqa, diġà tkellimna fuq il-coach Voldiri u di qed naqbel bażikament ma' ħafna mill-kummenti li għandek xi tgħid. Naħseb li kelli xi ngħid qedtu biss nfakkarkom li dan il-video dal-waqt se jkun fuq YouTube, fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna, nfakkarkom biex tidħlu tagħmlu like u fuq dan il-video hemmhekk fuq YouTube u tkomplu tinkitbu biex ukoll ma titilfu ebda mill-kontenut illi qegħdin noħorġu minn ħina l-ieħor, prattikament kważi issa kuljum qed ikollna xi kontenut noħorġu. L-appuntament tagħna magħkom huwa għal nhar il-ħadd li ġej għal programm Mix Zone li ser joffri diversi reazzjonijiet fosthom Juventus Roma ma' Mark Kembri, Milan Bologna ma' Clayton Zammit iċ-ċomba u mbagħad nerġa' nidħol jien biex nitkellem fuq il-Grand Prix tal-Belġju. Nisperaw lil McLaren għall-inqas ituni riżultat deċenti mhux bħalma tawni l-Inter il-lejla. Ħudu ħsieb, saħħiet, il-lejl tajjeb u sempre forza Inter. Ciao.